L-eks sindku nazzjonalista ta' Taslima kien ikkundannat sena ħabs mill-Maġistrat Claire Staffrat Żammit, dan f'każ fejn instab ħalti ta' tixħim floti ta' kuntratti mill-Kunsill Lokali ta' Taslima. Huwa mistenni li demek jappella minn din is-sentenza. L-eks sindku nazzjonalista ta' Taslima kien mixli li f'Settembru tal-2009 talab li jirċievi jew aċċetta rigal jew weda ta' rigal li għalih ma kellux jett. ċertu Stephen Buħaġar kien xiet li meta tnejn kienu qed jitkellmu fuq it-tender ta' Contracts Manager dimek talbu kummissjoni ta' bejn 5 u 10%. Buħaġar qal li dan id-diskors sar fl-uffiċċju ta' Niki Demek fil-Kunsill ta' Taslima. Eventwalment Buħaġar rebaħ it-tender b'1200 fix-xahar. Intant Demek kien illiberat mill-akkuża li għeddet lill-Ispettur Angelo Gafa. Fil-qorti complaints ta' mal-każ fejn Freddie Fenech, il-fundatur tal-Association for Abandoned Animals, qiegħed ikun akkużat bi frodi. Każ illi fih qed joħorġu wkoll dettalji dwar kif l-annimali f'dan is-santwarju fi snin partikolari kienu jiġu maltrattati b'mod gravi. Fix-xhieda tagħha Roslina Juice, waħda mill-voluntiera fis-santwarju, iddeskriviet is-santwarju bħala orrur tant illi klieb ġieli ma kellhomx ikalu xorb u fil-qorti qalet li letteralment ġieli kienu jispiċċaw jieklu lil xulxin. Qalet li darba s-santwarju kien applika għal flus tal-gvern u ngħataw qotja ta' 10,000 euro. Iżda Freddie Fenech kien ippropona li l-flus joħduhom huma u mhux jonfquhom fuq l-annimali. Hija spjegat kif illum baqgħet tieħu ħsieb is-santwarju u b'sodisfazzjon qalet li dan mexa ħafna l qudiem.